Il-Biblioteka Nazzjonali tossew id-dokumenti u l-manuskritti li jiddeskrivu l-istorja tagħna l-Maltin. Fost dawn insibu dokument prezzjuż li bih l-Imperatur Karlu V kien tal-Gżejjer Maltin lil kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan fl-1530, kważi 500 sena ilu. Krutawan juża l-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta biex jara dan id-dokument magħruf aħjar bħala privileġġ irjali u tkellem ma' assistent librar dwar l-istorja ta' din il-ġrajja. Dokument huwa l-privileġġ irjali mogħti mill-Imperatur Karlu V lill-Ordni ta' San Ġwan li permezz tiegħu l-Ordni setgħu jiġu hawn Malta u jkollhom il-Malta bħala l-bażi tagħhom fejn ikollhom il-Kunvent tal-Ordni ta' San Ġwan. Kien maħruġ mill-Imperatur Karlu V fil-25 ta' Marzu tal-1530 u nistgħu ngħidu li permezz tiegħu bdiet fażi ġdida fl-istorja ta' Malta. Meta wieħed iħares lejn dan id-dokument jara xi ħaġa mhux tas-soltu. Jeremy De Bono jispjega li anke l-qis tad-dokument jixed il-valur tiegħu. Il-qis ta' dan id-dokument jixed l-importanza tiegħu fil-fatt huwa privileġġ irjali u miegħu fortunatament għadhom jeżistu kemm is-siġill li kien is-siġillat bih mill-Imperatur fejn fil-fatt is-siġill tax-xemma ħamra tidher ix-xbija tal-Imperatur ukoll. U għandna wkoll il-borża tal-Bellus Aħmar li fiha kien ikkonservat dan il-dokument oriġinarjament meta nħareġ mill-Kanċellerija Imperjali. Brabta ma' dan din is-sena tfakkar il-500 sena anniversarju mid-deċiżjoni tal-Imperatur Karlu V li jagħti lil pajjiżna lill-kavallieri. Titfakkar il-500 sena minn meta l-Ordni ta' San Ġwan għamel l-ewwel talba lill-Imperatur Karlu V biex joffrilhom xi tip ta' post ta' art fejn ikunu jistgħu jagħmlu l-bażi tagħhom. Jeremy De Bono tenna li sfortunatament dan id-dokument ma jistax ikun esibit tal-pubbliku minħabba li hu fraġli ħafna. Wieħed mill-arkivi l-iktar importanti huwa l-Arkivi tal-Ordni ta' San Ġwan li huwa maqsum huwa jkopri iktar minn 7,000 volum. Ovvjament dawn id-dokumenti huma antiki ħafna u huma għandhom bżonn ċerta protezzjoni u ċerta kura għaliex ma tistax tesponihom pereżempju għal dawl qawwi għaliex dawl jista' jagħmel ħsara lill-linka pereżempju u biżmien tiċċara u tista' anke ma tibqax tinqara.